L-għada tal-inċident li involuti fih kien hemm 3 karozzi tal-Arriva tidher aktar evidenti il-ħsara li saret fuq il-bib il-bombi. 2 minn dawk midruba l-bieraħ kellhom jerġgħu jiddaħħlu l-isptar il-ħamis filgħodu, riżultat ta' żieda fl-uġigħ kawża tal-ġrieħ li ġarbu. Dawn qed jinżammu l-isptar għall-osservazzjoni. Fl-inċidenti waħda mill-karozzi tal-Arriva baqgħet dieħla hawnhekk fil-ġenb ta' bib il-bombi b'konsegwenza li ġew kkawżati ħsarat estensivi fuq din l-istruttura. L-għada filgħodu ta' dan l-inċident kun ma' biss barrieri tal-ħadid bil-karozzi tħallew għaddejjin minn ma' ġenb il-bib u l-bombi kif ukoll minn taħt bib il-bombi mingħajr problema ta' xejn. Kru ta' One News li l-ħamis filgħodu mar fuq il-post sab li l-ġebel li nqala minn ma' bib il-bombi ma kienx hemm. Waqt li konna fuq il-post waslu żewġ uffiċjali fosthom perit mid-direttorat inkarigat mir-restawr biex jevalwaw il-ħsara li saret fuq bib il-bombi. Il-perit Marka Zoppardi f'kummenti ma' One News qal li l-ħsara li saret mhix waħda żgħira, iżda tista' tiġi irranġata. Ovvjament bħala ħsara fuq bin istoriku dejjem hija ħasra kbira li ovvjament il-pis kbir tal-mod kif nibnu aħna ifisser li dan il-każ jidher li l-ħsara hija lokalizzata m'hemmx periklu partikolari, ovvjament sara f'dik l-erja fejn kien hemm id-daqqa. Bib il-bombi kien ġie restawrat ftit ta' snin ilu. Staqsejna lill-perit Zoppardi kemm se jdum bib il-bombi f'dan l-istat. Normalment m'għandux ikun għalfejn ikun proċess twil ħafna, sempliċiment huwa rridu naraw ftit x'irid isir u nagħmlu żgur li hemm il-materjali and suppost m'għandux ikun hemm dewmien partikolari. L-inkjesta maġisterjali tista' iddewwem xi ftit il-proċess. Intant One News ingħata konferma mill-Arriva li x-xufier tal-karozza tal-linja li baqgħet dieħla f'bib il-bombi safa sospiż. Fl-istess ħin xufiera tal-Arriva li tkellmu ma' One News ilmentaw dwar l-istat li jinsabu fih uħud mix-xarabanks li qegħdin jingħataw biex isuqu. Eżempju ta' dan huwa l-istat ħażin ħafna u perikolus tat-tajers ta' waħda mix-xarabanks tal-Arriva kif jiexed dan il-filmat.